Matul din is-sena l-Gvern kompla jinvesti b'mod sostanzjali fl-infrastruttura ta' toroq Awċin. Dan biex titnaqqas il-konġestjoni miċ-ċentru storiku tar-Rabat jitlestew it-toroq ta' taħt iċ-Ċittadella u l-arterja ġdida li taqa' triq Fortunato Mizzi ma' triq Marsalforn fost proġetti oħrajn ta' modernizzar infrastrutturali. Il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien mal-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri sar propju wieħed mill-akbar proġetti fit-toroq Awċin, dak ta' triq Marsalforn. Din it-triq tinsab fi stadju avvanzat ta' rikostruzzjoni bħala parti minn programm ta' titjib infrastrutturali li qed jitwettaq f'Għawdex. Hawn il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-programm ambizzjuż ta' rikostruzzjoni li jinkludi wkoll toroq arterjali fin-Nadur, il-Qala u r-Rabat. Triq Marsalforn li fiha madwar 4 kilometri qed tara servizz ġdid ta' New Water għal-bdiewa, sistema li maniġjar tal-ilma tax-xita u bdil tad-dawl biex tiġi akkomodata aħjar iż-żieda fid-domanda f'Marsalforn. Il-proġett qed isir f'żoni sensittivi arkeoloġikament fejn ukoll instabu f'dalijiet storiċi li jmorru lura għall-ewwel port ta' Marsalforn. L-ewwel fażi il-bypass ta' triq George Pisani f'tul ta' 9 kilometru diġà nfetħet għall-vetturi u qed tnaqqas b'mod drastiku li ħtieġa li l-vetturi jgħaddu miċ-ċentru tar-Rabat. Fiż-żona tal-Knisja tal-Kapuċċini se jsir titjib totali tal-junction, inkluż bankini ġodda u żoni ħodor biex tinħoloq pjazza pubblika aktar organizzata u aktar sigura. Fl-istess ħin tul it-triq se jitħawlu ma' 300 siġra indiġena matura fil-waqt li aktar minn 200 oħrajn se jiġu salvati.